Imissu jistħi. Dan kien is-sentiment ta' diversi persuni li tkellmu ma' Net News it-tlieta filgħodu wara dak li ntqal mill-Ministru Edward Zammit Lewis dwar il-votanti tiegħu li spiċċa jajjarhom ġaħan. Ma naħsibx li għandek tajjar in-niesu b'dan mod. Ma għamil sewwaw, għax kien hemm anke nies li kienu miegħu kontri. Mhux kelmaw li tgħid il-dawk tiegħek tajjarhom ma nafx xajjarhom ġaħan. Għajanni, l-ewwel wieħed lili. Mhux bidem edukat biex tajjar in-nies. Mhux sewwa, ma naqbilx. M'għandix tkun u l-etika naħseb. Qed juri ma nafxu isu bla sens qed titkellemu. Naħseb li huwa disgrace kbir. Imissu jistħi, u minnu in his right senses, he should take notice għall-elezzjoni li ġejja. Il-mod kif tkellem Edward Zammit Lewis ġie żvelat fil-qorti permezz tal-avukati ta' Jorgen Fenech meta ġew ippreżentati WhatsApp chats bejn Zammit Lewis u Jorgen Fenech, akkużat b'kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fil-messaġġi Zammit Lewis jirreferi għal sħabu stess tal-Partit Laburista bil-frażi tfal u pożi. L-avukati ta' Fenech għamlu referenza għal dak li qal fit-30 ta' Ġunju li għadda id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li wkoll wieħed mill-avukati tal-familja ta' Daphne Caruana Galizia meta waqt diskors fil-Parlament semma l-messaġġi misjuba fuq il-mobile ta' Jorgen Fenech. Xerowna de Bono għal Net News mill-Belt Valletta.